Merħba tfal, nispera li tisabu tajbin, jina llum edawn imdawra ma' ħafna pupazzi, kollha libsin uniformijiet differenti. Għax illum l-istorja hija fuq il-Pustier. Intom ġieli ltqajtu ma' xi Pustier u tafu x'jagħmel il-Pustier? Ħalla naraw fl-istorja tal-lum. Fil-faċċata ta' quddiem għandna il-Pustier u l-ktieb jismu għalih Ninu il-Pustier. Dan u Ninu li jibes l-uniformi, għandu basket aħmar vera kbir, għandu wkoll ingrafata. Għala Ninu qiegħed jemes, intom tafu temżu. Dan il-ktieb kitbitu Doris Schembri u Illustraturi Galea u Taliana u pubblikazzjoni ta' Klabb Kotba Maltin. Tlaqna l-istorja fuq dan Ninu l-Pustier, ħanaraw x'ser jiġri. Hawn Ninu? Ninu l-Pustier, raġel tuli u ċajtier. Dan Ninu vera jħobb jiċċajta. Iqum kmieni, imur il-posta, iqassam litri ġewwa l-mosta. Intom fejn toqgħodu? Għax Ninu l-Pustier il-mosta jmur iqassam litri, forsi xi darba ltqajtu miegħu? Ara Ninu għandu rota, ara ħaddej kemm jidher maġġel. Għandu rota sewda u ħamra, isuq dejjem kmiem imxamra. Dejjem bil-kmiem imxamra Ninu, daqskemm ikun qed iħaffef. Issa x'għamel? Tajjar litri, dan għalfejn Ninu tajjar litri. Mobbi basket aħmar kbir, dejjem maġġel daqtitir. Dejjem maġġel dan Ninu, dejjem maġġel daqskemm ikollu ħafna x'jagħmel. Issa qed jiġri, għalfejn qed jiġri. Hemm kelb mosti jismu Tiċċu li ta' spiss jarah ma' wiċċu. Hemm kelb jismu Tiċċu. Naħseb jiena Ninu l-Pustier jibża minn dan Tiċċu daqs kif qed jiġri hawn f'din l-istampa. Naraw x'il-Tiċċu. Hawn. Ara x'jiġri Ninu? Dejjem jiġri għal warajh. Kien ħajjaħbad għal saqajh. Mela xi darba minnhom kien se jmur jaħtaf lu saqajh dan Tiċċu. X'ma jiġrix Ninu? Issa Ninu mobbi għax il-Pustier mhux jittri kartolini u karti biss iġibilna imma anke pakketti. Jixħed ittri u pakketti. Ħafna karti bit-tikketti ara kemm hu mobbi miskin. Ara xaf l-istampa, hawn il-pastizzi u hawn tazza kafè. Għalfejn? Għax wara jmur għal xi kafè u b'xi pastizz mingħand tat-te. Ninu l-Pustier wara li lesti iqassam il-posta imur għal pastizzi u għal tazza kafè u intom tħobbuhom. U hekk spiċċa l-istorja dwar dan Ninu il-Pustier. Issa hawnhekk kif qedtilkom għandna dawn il-pupazzi u ħanaraw daqsxejn min huma. Mela, hawnhekk għandna l-infermiera. L-infermiera tkun mat-tabib tajnu l-isptar. Għandna il-pumpier. Il-pumpier jitfi in-nar. Għandna l-Pustier li kif għadna f'din l-istorja iqassam litri kartolini u ħafna iktar. Għandna l-kok isajjar l-ikel ġo xi ristorant. Għandna l-pulizija. Il-pulizija xogħlu jaqbad il-ħallelin, imexxi traffiku u anke jgħin lin-tfal naqsmu triq. Hawnhekk għandna lit-tabib. Il-tabib imorru għandu meta nkunu ma nifilħux u jtina l-mediċina ġvera. Għandna l-għalliema
il-ktieb f'idejha għax l-għalliema tallimna naqraw, nikdbu, impenġu u ħafna affarijiet oħra. L-għalliema tkun l-iskola tistennina. Għandna il-pittur. Il-pittur xogħol huwa li jpenġi bil-kuluri, biż-żeba u bil-pinsell. U hawnhekk għandna l-bidwi. Il-bidwi joħsib l-għalqa biex jiktibna il-ħaxix u l-annimali tiegħu. Tajjeb, hekk spiċċajna din is-sezzjoni, però qabel ħanejdilkom x'attività tistgħu tagħmlu marbuta ma' dan il-ktieb. Mela, qasqas kartonċina u għamilha forma ta' kartolina. Penġi stampa fuq quddiem u fuq ġewwa ikteb lil min tixtieq tibgħatha din il-kartolina. Wara qiegħda f'envelop u fuq l-envelop ikteb l-indirizz u wkoll id-disinja bolla. Għamel bolla kif tixtieqha tidher inti. Għamel kaxxa u penġija u tinsiex tikteb kemm tiswa. Kif tlestu minn din l-attività, jekk tixtiequ tibgħatulna xi ritratti ta' dawn it-tpenġijiet, tistgħu tibgħatuhomna fuq din il-paġna. U sakemm nerġgħu niltaqgħu, saħħa u ċaw!